Jiena meta bdejt nagħlem 21 sen ilu qalulna intkom mhux ħassibu xogħol għax hawn ħafna nies, hawn ħafna teachers, infatti kien għandlu xi 500 kull sena. Issa għandna bil-maqlub, mhux qed insibu żgħażagħ li jaraw li l-karriera ta' teacher hija l-karriera għalihom. Għala. L-ewwel ħaġa għandek il-finanzi, il-pagi huma baxxi għal l-iskola u l-ammont ta' studju li huwa mitlub minn għandhom. Hemm problemi kbar ta' disċiplina fl-iskejjel across the board, ġifieri, u maħniex qed nħossuna supportati biżejjed all out, ġifieri mhux għax ġas l-iskola tiegħi ma mhux jieħu għal ħissur ma stjawek, però mhux qed inħossuna supportati anke mill-ġenituri. Illum jekk inti tirrabja ma' tifel, jiġi kważi jirrabja miegħek jgħidlek inti ma' t-tifel tiegħek battak x'għamel ħażin jieħduha kontrik. U dik hija xi ħaġa li lilna kissirna x'aħna nirrabjaw jew nagħtu kastik lil dak li jkun għal ġid tiegħu mhux għax għandna għalih. Ġifieri dik hija oħra. Il-fatt li ħin kollu għaddejjin bir-riformi li pratikament qasnafu fejn qegħdin. Jiena ħanibda s-sena d-dieħla ma nafx x'ħajvvintaw li ġdid u bħali ħafna kollegi oħra f'suġġetti oħra. Infatti hemm dik li jgħidula reform fatigue, teachers tant ilhom jaraw tiġdid, għala ma jqas jafu x'il-listrina u għaddej. Għax inti riforma biex taħdem trid ammont ta' żmien, mhux sena mod, sena ieħor, sena oħra. Nibda ngħid jinfejjer anke l-karti jibidlu pratikament kull sena. Allura jiena pass paper qas nista' nurihom xi kultant, għax qasem jew kun hemm sample paper u daqshekk di biss miss, dik għandi. U affarijiet oħra l-ambjent fejn taħdem issa sħana fan wieħed u titlob l li ma jinkisirx. ċertu skejjel oħra blejsi, aħna għadna mbagħad issib skejjel oħra li għadhom ta' żmien ir-reġina. Dawk inti li tidħol f'ambjent li ma jilqakx ukoll jaqtak lura li ġo stafru misna ġo tiġġieġ biex tgħaddi litteralment it-terma patatti mal-kollega biex ngħaddi. Dik mhix sitwazzjoni tajba, imma tant drajna with the minimum denominator li forsi aħna l-antiki noqogħdu għalija, żgħażagħ le, jgħidok jiena ħanoqgħod nistudja 5 snin biex niġi noqgħod ġadid dan ruffjana ta' tfal, ħanuża dik il-kelma u ta' ġenituri li qas jifhmu bħali jridu jindaħlu li kif nagħmel xogħol dik oħra. Mela aħna professjonisti u mbagħad kulħadd irida li kapaċi jaf x'għandu ngħidulna għaliex għamel żmien ġo l-iskola, da kulħadd vera għadda mill-iskola, però jiena studjajt u speċjalizzajt ruħi. Mhux ħanqabbel ruħi miegħek, jew tiġi tgħidli t-tifel tiegħi mhux hekk imma hekk, aħna xi kultant ikunu nafu affarijiet fuq it-tfal tagħkom. Li intom ma kunux tafu jqas indunajtu. Għanna xinqattaw ċi kultant iktar minnkom binar lebda disrispetti ġifiri. U tu għalix aħna nies professjonisti li ċerti li nazlu li trenjati biex nindunaw li jek tifel li tibati minn kondizjoni għall-argument nafu fej għanna noħduħ ġiri konna ġlid. Ma parents jirri li tifel tijaj mux per esempio mux autistik ma jirdux jaċċettawa u jħalluħ literalment abbandonat għax ta' jekk il-parents tiegħu ma jiffirmawx biex ikollu LSC għall-argument, aħna ma nistgħux nimponu ilu. Mela tlaqna.